Eccellenza tiegħek, Sinjura Mary Louise Collejro Preka, grazzi qabel xejn tal-li qed tonorana l-lejla bil-preżenza tiegħek. Lejla tajba lilek, il-lejla tajba lilkom, Sinjuri, u familja kbira tal-Emkas ikolli ngħid għaliex bi pjaċir ninsabu hawnhekk għat-13 l-edizzjoni tal-Land of Year Exhibition. Din l-esibizzjoni ta' tmiem is-sena illi fija se naraw xogħlijiet illi wara ħafna sforz u dbatija tuħ il-qalb kultant l-istudenti tagħna jirnexxielhom iwasslu prodott finali li huwa wieħed mill-ħafna prodotti li jagħmlu. Dak li se tkunu qed taraw illejla wara li tiġi fit-tmiema dina ċerimonja li tagħti bidu għal dina l-esibizzjoni se jkun varju. Tistgħu taraw ħafna xogħlijiet illi jesponi l-ispeċjalizzazzjoni kollha malma f'dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn. Fosthom grafika, 3D design, media interattiva, fotografija, fine art u media. Bi pjaċir ngħid ukoll li qed nara numru sabiħ ħafna ta' nies miġbura. Oriġinarjament meta bdiet din Land of Year Exhibition kienu ftit il-persuni li attendu llum. Bi pjaċir ngħidu li għandna l-fuq minn 9 mitruħ li qegħdin hawnhekk fostna llejla dina l-esibizzjoni. Dak li se tkunu qed taraw illejla, il-mistiedna kollha li se tkunu qed taraw illejla magħna fuq dan il-palk, b'xi mod jew ieħor kollha kellhom kuntatt mal-Istitut tal-Arti u d-Disinn. Għaliex dawn kienu kollha jagħmlu parti mill-life cases, id-diversi life cases illi l-Istitut tal-Arti u d-Disinn joffri lill-istudenti. U dan huwa mod ta' kif l-istudent jibda bil-mod il-mod jiltaqa' ma' diversi kumpanniji hemm barra biex jibda jidra kif taħdem is-sistema barra minn din il-fost ħafna drabi tal-edukazzjoni. U dan huwa importanti ħafna għall-istudenti tagħna. Xogħol li qed jiġi apprezzat u aktar ma jgħaddi żmien aktar qed ikollna minn dawn il-life cases flimkien mal-industrija. Però se ngħaddi minnu fih biex nistieden il-moħħ wara dina l-esibizzjoni illi għandna hawnhekk illejla Sur Stephen Vella, direttur tal-Istitut tal-Arti u d-Disinn għall-campaign tiegħu tal-okkażjoni. Sur Vella. L-Eccellenza tiegħek, Mary Louise Collejro Preka, President ta' Malta, President tal-Bord tal-Gvernaturi, Prinċipal, mistednin distinti, kollaboraturi, kollegi, studenti, ġenituri u ħbieb. Nilqawkom fostna għat-13 l-edizzjoni tal-wirja annwali tal-Istitut tal-Arti u d-Disinn. Illum hija festa għall-istudenti tagħna li wara sena oħra ta' ħidma kbira se jkollhom l-opportunità li jrukom ftit mix-xogħlijiet li jkunu għamlu bħala parti mit-taħriġ tagħhom. Ftit tal-ġimgħat ilu meta kienet qed iżżur l-istitut tagħna l-eċċellenza tagħha, il-President ta' Malta, jiena kont qed tilha li nemmen li dan l-istitut huwa l-benniena tal-kreattività f'pajjiżna. Naħseb li m'hawnx post ieħor f'Malta fejn wieħed isib il-fuq minn 840 persuna li kontinwament jaħdmu fl-oqsma tal-kreattività taħt saqaf wieħed. Dan huwa post speċjali fejn l-istudenti jistgħu jistudjaw diversi dixxilpini relatati mal-kreattività. Dan huwa post fejn l-istudenti jiġu ċċalenġjati kontinwament biex jaħsbu u jkunu autokritiċi għal dak kollu li jagħmlu. Dan huwa l-post fejn jiddiżinjaw u jagħmlu proġetti ta' għamliet differenti li bla bliża ta' xejn, lesti li jesibixxuhom fis-swali tal-arti, fuq it-televiżjoni, fi ġnien pubbliku, f'xi magażin, f'xi pjazza, fuq il-paġna tas-social media u diversi postijiet oħrajn. Dan huwa l-post fejn l-istudenti japplikaw dak li jitgħallmu. Dan huwa l-post fejn l-istudenti jiltaqgħu u jitħaltu ma' nies li ġejjin mill-industrija, jaqsmu l-idejat magħhom u jibnu kollaborazzjoni li possibilment iwassalhom għal impjieg meta jispiċċaw l-istudji tagħhom.
Waħda mill-iktar frażijiet li nisma' kontinwament minn diversi viżitaturi Maltin kif ukoll barranin matul is-sena meta jżuru dan l-istitut hija l-frażi kemm nixtieq li kont iżgħar. Hija l-istess frażi li jiena stess kemm il-darba ngħidha lili nnifsi wkoll. Dan mhux għaliex jiddispjaċini mill-esperjenzi li jiena għaddejt minnhom minn tfuliti sal-lum, iżda minħabba li naraf li hemm possibiltajiet li ma stajtx nesperjenzhom meta jiena kont għadni iżgħar. Ngħidilkom xi eżempji. Kemm nixtieq li kien hawn l-Emcast. Kemm nixtieq li kelli 23 programm fl-oqsma varji tal-arti, id-disinn, il-medja, kif ukoll il-gaming, minn fejn nażel biex inkompli l-istudji tiegħi. Kemm nixtieq li kelli klassijiet u studios mamra bl-aqwa apparat li wieħed jista' jimmaġina b'teknoloġija u software l-aktar moderna. Kemm nixtieq li stajt nibqa' pajjiżi biex inkompli l-istudji tiegħi sal-grad ta' baċellerat fl-arti, il-medja u l-gaming. Kemm nixtieq li kelli l-opportunità li naħdem il-qrib mal-industrija waqt li kont qed nistudja. U kemm nixtieq li kelli min jipprovdili għażla ta' life cases li jiftħuli orizzonti ġodda, possibiltajiet kbar ta' xogħol fis-settur relatat mal-kreattività. Kemm nixtieq li kelli l-possibilità li nagħmel music video mal-aqwa kantanti u artisti. U kemm nixtieq li kelli l-possibilità li xogħli jkun esebit fil-Palazz tal-Parlament jew fuq il-Fortifikazzjoni ta' Sant'Angelo. Kemm nixtieq l-edukazzjoni vokazzjonali kienet hemm meta jien irrid nagħmel l-għażliet tiegħi biex nistudja. Kemm nixtieq li kelli min joffri l-possibilità li naħdem fuq skultura u nesebixxi xogħli fi ġnien tal-Palazz tal-Verdala. Dawn ix-xewqat kienu ftit mill-esperjenzi li ħadu l-istudenti matul is-sena li għaddiet. Kienu xewqat li saru realtà. Opportunitajiet li ġew imsarfa f'esperjenzi li se jġorruhom matul ħajjithom kollha. Portafoll ta' xogħlijiet li se jwassalhom għal impjieg aħjar. L-istitut se jkompli fil-mixja tiegħu li joffri opportunitajiet ġodda liż-żgħażagħ tagħna. Mis-sena d-dieħla se nkunu qed noffru kors ġdid fil-medja f'livell 3. Kif ukoll żewġ korsijiet ġodda f'livell 5 fil-qasam tal-gaming. Se jinbidel il-format u l-kontenut ta' korsijiet fil-livell 1 sa 3. Tibdiliet li se jkunu qed jiġu effettwati madwar l-Emcast kollu. Dan huwa istitut ħaj u għalhekk għandu bżonn li jkompli jkattar l-għażla tal-korsijiet li joffru u jinbidlu skont il-bżonnijiet ta' żminijiet. It-tema li jażlu l-istudenti għal din l-esibizzjoni hija From Print to Screen and Everything in Between. Frażi li turi tibdiliet li għaddejjin minnhom fl-oqsma ta' kreattività matul iż-żminijiet. Tibdiliet li wieħed irid ikun konxju minnhom sabiex ikun dejjem aġġornat. Ma nixtieqx intawwal u għalhekk nixtieq li nagħmel ftit ringrazzjamenti. Nibda biex nirringrazzja t-tmexxija tal-Emcast li dejjem għarfet il-bżonnijiet tagħna. Lid-deputati diretturi Melanie Mizzi u Mark Tewma talli assistuni fit-tmexxija ta' dan l-istitut. Il-lecturers ta' dan l-istitut li ħadmu bla qiegħda sabiex jgħinu lill-istudenti fil-mixja edukattiva, kif ukoll is-supporting staff tax-xogħol siewi li jagħmlu. Grazzi mill-qalb lill-kumpaniji li mingħajr is-sostenn kbir tagħhom din l-esibizzjoni ma kinitx tkun possibbli. Nixtieq fl-aħħar nett ngħid proset lill-istudenti għax-xogħol sabiħ li qed tesebixxu. Jien ċert li se jpaxxi l-għajnejn ta' dawk kollha li se jżuru din l-esibizzjoni. Grazzi lill-ġenituri għas-sostenn u l-inkoraġġiment li tagħtu lil uliedkom sabiex tkomplu tistudjaw. Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi l-Sur Fella li reġa' mill-aċċen bħalma manna fil-bidu għal dawn il-life cases. U fil-fatt ħanibdew nduqu ftit minn dawn il-life cases. L-istudenti tal-medja fil-fatt din is-sena irnexxilhom ittellaw il-fuq minn 7 music videos ma' kantanti stabbiliti lokalment. Wieħed minnhom illejla jinsab magħna. U
nistidnu hawnhekk fuq il-palk ta' fuq kollha kemm intom. Nilqgħu fostna lil Gianluca, id-dottore, nilqgħu fostna. Il-lejla tajba qabel xejn Gianluca, xtaqtek li tkellimna daqsxejn fuq l-esperjenza tiegħek kif kienet. Li rridek toqgħod attent biss l-istudenti kollha li ħadmu fuq il-music videos il-lejla qiegħda hawnhekk, ġifieri qgħod attent xi tgħid. Jiena dan all right. Mela. Le ma ħajt xejn ħażin żgur. Ara, din is-speech li kien hawn issa, pratikament jiena matul din il-journey biex ngħidilek tal-music video kemm il-darba jiena stessat. Kważi x'qed nagħmel tabib, kien nixtieq nidħol l-MCAST. Għalkemm kuntent ħafna tif mhuwiex ħażin. Però għal-ħabta ta' Jannar kienu kuntattjani Michael li qed jiġbid lill-video bħalissa ħelu. U għalli titħajjar kif nagħmlu dal-music video flimkien għalli għandek xi song ġdida. U kont nisma' kemm jagħmlu affarijiet tajbin l-istudenti tal-MCAST, speċjalment in term of music videos. Allura għatlu mela li tipo batlu xi 7 songs, għatlu id-diskutijom ma' sħabek, speċi għara li ma joġbuk l-iktar u naħdmu fuq li ma trid. U minn hemmhekk nista' ngħid li bdiet avventura vera sabiħa ħafna. Jiena għamilt music videos qabel, u għed minnhom ovvjament ta' Tomorrow illi sar b'mod l-iktar professjonali, però mhux ma rridx inqabbel nagħmel comparison ħanajtek, però nista' ngħid illi din l-avventura kienet daqstant sabiħa, kienet għalija esperjenza ġdida illi naħdem ma' studenti illi kollhom ħeġġa. Jiena stess sa sentej ilu kont għadni studenti, ġifieri naf x'jiġifieri, naf kemm tkun trida f'si tajnuna, u naf kemm l-istudenti kollu ħeġġa biex l-affarijiet iġibhom sew. Illum ninsabu hawnhekk u hija l-ġurnata fejn se nillonċjaw dan il-music video. Naħidel l-ewwel darba llum. Illum l-ewwel darba llum. U din hija li ma' kanzunetta? Din kanzunetta jisimha Picture. Nixtieq ngħid proset kbira lil kull min ħasem fil-music video, però kollox lill-istudenti li ħadu ħsieb kollox, lil Michael, lil Fabrizio, lil Ġan, lil Gianni, lil Ruben u lil Michele. Ngħid thank you wkoll kbira lill-istorjien għat-tard milli ħa paċenzja biex illum ikolkom video tajjeb u ħasib l-istudenti wkoll. U mod partikolari nirringrazzja lill-kors tal-medja. Grazzi ħafna Gianluca, nħallu fidejk mela l-kanzunetta u naturalment akkumpanjata mill-music video. Issa todux tħarsu lej il-video tajjeb. This canvas used to be clear. Then he started tracing lines, although it's hard to understand what these shadows and sketches will show. All these figures come to life with a smile. They come of age as time passes by, and just like us they rise and fall, and I suddenly see your design. You paint a picture in my head, inscribe all the words you said I'm feeling, things like never before. The beauty of it's so sublime, it makes me fly, but every time
And the second all our plans disappear, you are suddenly taken away. You paint a picture in my head, inscribe all the words you said I'm feeling, things like never before. The beauty of it so sublime, it makes me fly, but every time I see it, it hurts a little bit more. You paint a picture in my head, inscribe all the words you said I'm feeling, things like never before. The beauty of it so sublime, it makes me fly, but every time I see it, it hurts a little bit more. And every time I see it, it hurts a little bit more. And every time I see it, it hurts a little bit more. Proset, Grazzi li kulħadd. Gianluca. Isma' biex ikollok music video tajjeb irid ikollok kanzunetta tajba, le ngħiduha kif inhi. Ġifieri ħaqqu proset ta' dik il-kanzunetta. Dik, jekk nista' ngħid ħaġa oħra, Mela lem. dik kienet waħda mill-biżgħat tiegħi fil-bidu li ġili se jkollok music video li jħodlok mis-song kważi li jitellifa is-song, però nista' ngħid li Fabrizio, Michael u t-tim kollu femuni sew xiritt u nista' ngħid naħseb il-video itija l-song jagħmilha isbaħ milli. Komplimenta ħafna. Ġifieri, Grazzi ħafna Gianluca, proset, grazzi tal-ħidma tiegħek bħalma ngħidu proset ukoll l-istudenti kollha tal-medja li kienu qed jaħdmu fuq diversi live cases kif edna il-fuq minn 7 music videos illi ħadmu fuqhom din is-sena. Se nistieden issa lil Sur Stephen Kakija, l-prinċipal tal-MCAS tal-kemtejn tiegħu tal-okkażjoni biex imbagħad aktar tard se nkunu qegħdin insegwu il-making of ta' dina s-serata l-lejla, ġifieri x-xogħol ħanaraw ftit mix-xogħol li kien involut, ħafna xogħol insomma li kien involut mid diversi studenti u ħanaraw ukoll ftit minn dawn il-live cases li semmejna u l-ħidma tagħhom. Sur Kakija. Tajjeb, tix tagħmel speech wara video, music video ta' Gianluca ma tantx hija l-aħjar ħaġa, ma ħanipprova mill-aħjar nista. Fil-fatt, dan iż-żmien tas-sena għal min jgħid f'edukazzjoni mhux l-iktar żmien faċli, hija l-aħħar tas-sena, l-għajja tas-sena tibda tinħass, ikun hemm ħafna deadlines ta' assignments, ħafna pjanijiet. Allura huwa żmien versu diffiċli. Madankollu huwa wkoll żmien sabiħ. Huwa żmien sabiħ fejn nibdew nippreparaw għas-sena d-dieħla, nibdew kif qal tajjeb is-survella, nibdew inħejju korsi ġodda, nibdew ukoll nippreparaw għat-tibdiliet li ħanamlu fis-sena li ġejja. Allura naħseb huwa żmien xi ftit diffiċli u sabiħ fl-istess ħin. Madankollu ikun isbaħ dan iż-żmien għaliex ikollna okkażjonijiet bħal dawn. Il-ġimgħa l-oħra kellna l-Expo tal-MCAS fejn l-istituti kollha tal-MCAS uraw il-proġetti tal-istudenti tagħna u nagħlqu is-sena bil-kbir din l-exhibition tal-Istitut tal-Art and Design fejn kif qal tajjeb ħafna Stephen ikonna festa ta' kreattività. U naħseb dan huwa s-sabiħ ta' din l-attività li aħna naraw ix-xogħol tal-istudenti tagħna, il-ħidma kbira tagħhom, is-support u l-ħidma kbira li jieħdu mill-lecturers tagħna, kif ukoll il-dedikazzjoni l-impenn li nista' ngħid għax niltaqa' magħha kuljum tad-direttur, deputy directors u l-istaff kollha tiegħu illi jgħinu kemm il-lecturers kemm l-istudenti fil-ħidma tagħhom. Naħseb dan huwa il-viżjoni u l-missjoni tal-MCAS illi narawh mod ħaj f'dan l-exhibition. Fil-fatt naħseb l-MCAS
għandu viżjoni importanti, għandu missjoni importanti għaliex huwa l-uniku istituzzjoni post-sekondarja f'Malta li jagħti firxa wiesa ta' korsijiet minn level wieħed sa level 6 tal-framework tal-kwalifiċi Maltin. Iġifieri nagħtu iċ-ċans korsijiet li studenti f'dak li ngħidulu l-foundation courses, studenti li forsi kellhom diffikultajiet fis-sistema edukattiva, imma permezz tal-MCAS nippruvaw u ħafna drabi jirnexxilna insibu ċavetta tat-talenti tagħhom biex huma jkomplu jistudjaw. U din is-sena bi pjaċir ngħid ukoll li f'din l-exhibition hemm ukoll il-wirja ta' daw istudenti. Imma wkoll inkomplu f'livelli ogħla ħansitra sa level 6 sa degree fejn student jista' bil-kwalifiċi jidħol direttament dawn il-korsijiet jew inkella bil-mod jirkupra forsi dak li ma ħax fis-sekondarja u ikompli l-edukazzjoni tiegħu. Naħseb mill-esperjenza tiegħi din il-missjoni tal-MCAS hija unika u hija verament sabiħa u hija xi ħaġa illi nara illi l-istaff tagħna jagħmlu dedikazzjoni u ħidma kbira biex nippruvaw inservu l-istudenti tagħna. Fl-aħħar mill-aħħar nieħu l-okkażjoni biex ngħid grazzi mill-qalb lill-Istitut tal-Arti d-Disinn li tawna din l-okkażjoni illi minkejja l-għajja u żmien diffiċli tal-aħħar ta' sena akademika tawna din il-festa li ħanaraw illum, din iż-żiffa ta' innovazzjoni u kreattività illi permezz tagħha aħna bħala MCAS kollu niftakru x'inhu l-missjoni tagħna l-importanti ħafna bħala edukaturi. Dak illi noħorġu l-aħjar mill-istudenti tagħna. U l-wirja tagħna tal-lum żgur li qed turi dan. Grazzi u prosit lill-Istitut. Grazzi ħafna Sur Kakija. Kif semmejna aktar kmieni, se nkunu issa qed nagħtu daqqatajn lejn ix-xogħol illi kien involut biex ġurnata bħal din tkun tista' ssir. U allura il-ħidma ta' diversi studenti, dipartimenti differenti fiħdan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn, u se naraw ukoll ftit mill-ħafna live cases li kellna. Fil-fatt din is-sena kellna l fuq minn 37 live case differenti, 500 student fil-fatt kienu involut f'dawn il-live cases din is-sena biss. Uħud minnhom tajjeb ngħidu li diġà sabu impjieg permezz ta' dan il-kuntatt dirett mal-industrija li kif semmejt aktar kmin huwa importanti ħafna l-istudenti tagħna. Diversi live cases fosthom ma' diversi NGOs u saħansitra l-uffiċċju tal-President fost oħrajn. Kif se naraw insomma f'din it-toma żgħira li sentukom tal-ħidma li saret matul din is-sena?
Mela, dak kien ftit mill-ħafna xogħol li nista' ngħidilkom huwa li wara din ċerimonja tal-ftuħ se jkollkom l-opportunità li dduru mal-istitut u taraw aktar xogħlijiet li ħarġu minn l-idejn tal-istudenti tal-Istitut tal-Arti u d-Disin. Se nistieden issa biex jingħaqad fostna lil Dr. Silvio De Bono li huwa iċ-Chairman tal-Bord tal-Gvernaturi tal-MCAST għall-kemmtejn tiegħu. Grazie ħafna, Eccellenza President, Senior Preka, kollegi membri fil-Bord tal-Gvernaturi, Prinċipal, Diretturi, Sinjuri u fuq kollox studenti. Huwa ta' pjaċiru ta' onura lija li qed narakom folla kbira sabiħa llum hawnhekk u nixtieq minn qalbi nirringrazzjakom kull wieħed u waħda minnkom talli onorajtuna bil-preżenza tagħkom hawnhekk. Kif qalu tant tajjeb, jiena ma nħobbx inħares lejn din l-attività bħala xi wirja. Anzi għalija, u dana kien l-istess tip ta' diskors meta il-ġimgħa li għaddiet inaugurajna wkoll l-Expo ġewwa l-MCAST f'Raħal Ġdid, għalija din tal-lum iktar milli hija an end of year exhibition, għalija nara bħala ċelebrazzjoni. U kull ċelebrazzjoni iġġib magħha l-ferħ u kull ċelebrazzjoni għandha magħha ir-raġunijiet għalfejn wieħed ikun qiegħed jiċċelebra. U magħkom nixtieq forsi naqsam ftit ħsibijiet ta' x'inhi din iċ-ċelebrazzjoni. Naħseb l-ewwel punt kardinali illi llum qegħdin niċċelebraw huwa bla dubju ta' xejn l-edukazzjoni vokazzjonali. Hemm min forsi l-edukazzjoni vokazzjonali ma jtijiex daqshekk importanza. Però illum iktar minn qatt qabel qegħdin nindunaw, qegħdin nintebħu illi l-edukazzjoni vokazzjonali hija parti integrali mill-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' kull pajjiż. U naħseb inkunu qegħdin nonqsu jekk dan l-aspett soċjo-ekonomiku ma ntuħx l-importanza kollha tiegħu. L-edukazzjoni vokazzjonali fil-fatt, fl-opinjoni tiegħi u ta' ħafna, għandha parti integrali għaliex qiegħda tgħin parti kbira tas-soċjetà tiżviluppa u tilħaq il-miri tagħha. U hawnhekk hawn preżenti fostna u nixtieq nirringrazzjahom ukoll mill-qalb ħafna industrijalisti li qegħdin jagħtu ċans u opportunitajiet lill-istudenti tagħna jkomplu jimirħu u jikbru fl-iżvilupp tagħhom. Naħseb it-tieni punt li nixtieq naqsam magħkom hija li qegħdin niċċelebraw id-diversità fl-edukazzjoni. U dan il-punt aċċenna lih tant tajjeb il-kollega tiegħi il-prinċipal. Mhux kull student huwa l-istess. Kull student huwa differenti u naħseb is-suċċess tal-MCAST matul dawn l-aħħar snin kien fil-fatt illi arafna induru mal-bżonnijiet ta' kull student. Għall-ħares li kull student jispiċċa fl-istess triq. U ta' onur u ta' pjaċir għalina wkoll li naraw studenti illi forsi daħlu l-MCAST jew bi ftit kwalifiċi jew inkella mingħajr kwalifiċi. Uħud minn dawn l-istudenti llum qegħdin saħansitra jiggradwaw f'baċċellerat. U naħseb dan huwa suċċess, huwa onur u juri wkoll li fejn hemm il-ħeġġa, fejn hemm il-ħila, hemm ukoll ir-riżultati pożittivi u ta' ma nistax ma nirringrazzjax tal-ħidma kbira li ssir. Naħseb li qegħdin niċċelebraw ukoll suċċessi personali, studenti li bil-ħila bla ta' ġbinhom ukoll għal sigħat sħaħ qegħdin naraw ix-xogħol tagħhom hawnhekk. Kull min il-ġimgħa li għaddiet ukoll kellu ċans illi jiġi sal-bini tal-MCAST seta' jara proġetti mill-isbaħ, proġetti mill-aħjar illi l-istudenti irnexxilhom jagħmlu bil-ħila tagħhom. Dawn huma wkoll suċċessi personali. Niftakar meta madwar sena ilu kont ġejt l-ewwel darba hawnhekk, korsi kont qiegħed undercover għadni għax konna għadna laqqas biss ħadna formalment l-inkarigu tagħna bħala chairman kif ukoll il-membri l-oħrajn tal-Bord tal-Gvernaturi. Hawnhekk kont staġibt. Matul din is-sena stajna naraw iktar l-affarijiet bil-qrib. Bħala Bord tal-Gvernaturi mill-lat ta' politika qegħdin naraw naħdmu fuq 4-5 punti ewlenin u sa nkun fil-qosor ħafna.
L-ewwel ħaġa qegħdin naħdmu minn kollox biex l-edukazzjoni vokazzjonali tkun fuq quddiem fuq l-aġenda. U naħseb ta' dan ma nistax ma nirringrazzjax ukoll lill-Gvern illi qiegħed ta' kuljum jurina bil-fatti l-importanza li qed jagħti lill-qasam vokazzjonali f'Malta. Qegħdin naħdmu flimkien mal-Korporazzjoni tax-Xogħol u Taħriġ u naħseb dan huwa punt kritiku, kruċjali u imperattiv li nirriformaw l-apprentistat biex nagħmluh iżjed reali, importanti u prattiku għall-istudenti tagħna llum. Se nkunu qegħdin naħdmu wkoll u bdejna fil-fatt naħdmu fuq proġetti ta' entrepreneurship biex l-istudenti intuhom żvok, ċans u opportunità illi jiżviluppaw it-talenti u l-ħiliet tagħhom. Qegħdin naħdmu u sar inkomplu naħdmu fuq proġetti kbar ta' infrastruttura. Dejjem ngħid illi l-bini huwa dak illi jidher, però dak illi ssir fl-edukazzjoni ħafna drabi ma jidirx daqstant. Però din il-ħidma hija daqstant ieħor importanti wkoll. Hemm sensiela ta' proġetti oħra kif aċċenna lihom il-prinċipal fil-qasam edukattiv u naħseb dawn qegħdin jieħdu ħafna mill-ħin tagħna u qegħdin nimpenjaw ruħna għalihom. Però għalkemm wasalna saw u għamilna ħafna xogħol, żgur illi għadna maħniex kuntenti. Il-direttur ta' dal-istitut kellu sensiela ta' kemm nixtieq. Jiena bħala President iktar milli ngħid kemm nixtieq ngħid x'irridu nagħmlu. U għandi forsi sensiela ta' affarijiet li rridu nagħmlu matul is-snin li ġejjin. Żgur li rridu nsaħħu l-istrutturi interni biex inkunu ferm iżjed pragmatiċi u proattivi. Żgur li rridu nikkonsolidaw il-programmi li qed nofru biex nassiguraw iktar kwalità iktar milli kwantità. Żgur li rridu nkomplu nsaħħu r-rabtiet tagħna mal-employers għaliex nifhmu li dan huwa link mill-aktar kritiku u importanti. Żgur li rridu nkomplu naħdmu iżjed mill-qrib mal-qasam sekondarju biex tassew nassiguraw li ma nitilfu ebda studenti tagħna Maltin u Għawċin. Żgur li rridu nħarsu wkoll lil minn xtutna u naraw opportunitajiet ġodda il-barra minn xtutna. Żgur li rridu nassiguraw illi l-vjaġġ ta' dawn l-istudenti ikun wieħed pożittiv għal ħajjithom kollha. Jien flimkien mal-bord tal-gvernaturi, flimkien mal-amministrazzjoni li minn hawnhekk insellmilhom mill-qrib, impenjati illi dawn il-promessi tagħna fil-fatt nagħmluhom realtà. Nixtieq illi qabel nagħlaq nagħti tislima lil żewġ persuni. Bħala l-President tal-Bord tal-Gvernaturi ma nistax ma nsellimx l-ex President Paul Attart illi ħallina f'inċident sfortunat ftit tal-imilu. Kif ukoll nixtieq insellem persuna li kelli f'xorti ftit li niltaqa' miegħu naħdem qrib tiegħu mas-Sur Joe Grima illi hawn is-sinjura tiegħu hawnhekk preżenti u nixtieq illi nirringrazzjawk ukoll kif ukoll is-Sur Grima. Illi llum kull min jaf is-Sur Joe Grima ħadem bla qiegħda f'dan l-istitut kien għadu mhux parti mill-Lemcast, kien Salvatore De Mek. Jiena kelli l-opportunità li naħdem miegħu fi proġetti li kont qed nagħmel dak iż-żmien fl-iskejjel sekondarji. Kont niġi hawnhekk u konna raħmim li enerġija u llum it-tifkira tiegħu ħanamluha realtà. Sena ilu meta ġejt hawnhekk lid-direttur ta' dal-istitut tajtu sfida. Ikolli ngħid li laqaħħa u laqaħħa tajjeb ħafna. U llum is-sinjura tiegħu sa tkun qiegħda tinawgura wkoll bost illi ħajjaqpa' tifkira tal-ħidma kbira illi s-Sur Grima kif konna nafuh is-Sur Grima għamel hawnhekk fostna ħafna. Mill-ġdid nixtieq nirringrazzjakom talli onorajtuna bil-preżenza tagħkom u nistidinkom sabiex tgawdu s-serata mill-isbaħ illi ħejjejna likom. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna, Dr. De Bono. U sillaqgħukom issa ma' live case ieħor li kellna matul din is-sena. Fil-fatt, dan il-live case seħ mal-Voices Foundation. Voices kulħadd sema biha ilhom għaddejjin b'ħidma mill-aktar impenjattiva bil-lan li jiġbru fondi għal min huwa fil-bżonn issa dawn l-aħħar 23 sena. Ħadd kont qed nitkellem ma' Martina aktar kmieni u qalt li għaddew 23 sena. Niftakar qisu l-bieraħ l-ewwel kunċert li attendejt għalih. Studenti tal-grafika fil-fatt ħadmu fuq il-branding għall-edizzjoni ta' Voices ta' li jmiss ta' din is-sena, kunċert li tajb ngħidu li se jsir
f'dar il-Mediterran għal konferenzi għal bidu ta' Ottubru. Il-flus kollha imorru għal diversi proġetti li jiġu mażula għal diversi aqdiet li fl-aħħar mill-aħħar jibbenefikaw minn dawn il-flus u kull min jipparteċipa tajjeb ngħidu bħalma se taraw uħud minnhom hawnhekk warajja li qed jieħdu posthom, kollha jagħtu s-servizz tagħhom b'xejn. Aktar minn 300 ruħ jaħdmu għal Voices sena wara l-oħra. Fil-fatt matul dawn it-23 sena nġabru aktar minn 1.5 miljun euro flus għal kif edna persuni illi huma fil-bżonn. Grazzi ta' dan għall l-inizjattiva li ħadet Voices matul dawn is-snin. Li se naraw issa fil-fatt huma żewġ kanzunetti li se jwaslulna Voices bil-vuġijiet tagħhom li huma Rolling in the Deep ta' Adele, solista se tkun Petra Mikallef, u We Will Rock You u We Are the Champions tal-Queen, solista jkun Lello Ebejjer. Taħt id-direzzjoni ta' Martina Caruana, il-projections li se taraw jikkumplementaw il-kanzunetti li se nkunu qegħdin nisimgħu kollha kemm huma saru mill-istudenti tal-Interactive Media, studenti illi waslu fil-livell ta' degree l-aħħar sena tagħhom. Għalhekk se nħalli kollox fidejn il-grupp Voices taħt id-direzzjoni ta' Martina Caruana, Rolling in the Deep u We Will Rock You. Applaus, Sinjuri. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how I leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside of your head, and you played it to the beat.
sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. And I've hit myself and kicked in my face, but I've come through. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls, and you've brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise, but I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. We are the champions, my friend, and we'll keep on fighting until the end. Oh, we are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the Proset, Voices. Proset tassew. Tatet mexxija direzzjoni ta' Martina Caruana, proset, u najdu proset u koll il-Petra Mikallef u l-Lello Ebbejer, il-solisti illi kellna għal dan il-ftit appetizer minn dak illi jiprovdu kull sena Voices. Infakru illi din ser tittella, il-show taħħom jittella f'Ottubru ġej f'Dar il-Mediterran, il-konferenza nasib tajjeb riklam illi huwa importanti wkoll għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-flus illi jinġabru minn dawn il-volontira imorru għal għan nobli. Stajtu taraw il-projections illi kellna fuq it-torri u fil-ġnub ta' torri u dak muxejn għaliex tajjeb ngħidilkom għal min qatt ma attenda għal dina l-End of Year Exhibition illi minn hawn ftit ieħor kif jgħid Freddy il-kbira du ġejsa. U ġifieri se taraw il-projection li fuq ħadmu diversi studenti għal dawn l-aħħar xhur illi tala dina ċ-ċerimonja inaugurali. Però sa wasal il-ħin biex nistieden li tingħaqad magħna l-eċċellenza tagħha il-Sinjura Mary Louise Colejro Preca, il-President ta' Malta, d-diskors tagħha inaugurali ta' dina l-esebizzjoni u għal darb'oħra nirringrazzjawha talli qiegħda tonorana bil-preżenza tagħha fostna llejla.
Nsellem il-Doktor Dabono, ma tantx qed nara minn hawnhekk. Il-Doktor Kija u l-Sur Vella. Imma fuq kollox irrid nsellem lilkom il-koll. Rajt ħafna nies jienu dieħla minn hawn ma tantx nista' narakom fil-verità. Imma rrid insellem bla dubju lil dażżażagħ. U ħa nagħmel suġġeriment li di ma tibqax end of the year exhibition, imma din semmuha ċelebrazzjoni tal-kobor taż-żgħażagħ Maltin. Ma ħallejtuna bla kliem, ħallejtuna tassew bla kliem. U verament il-kbira duġej għaliex ftit tal-ġimgħat ilu. Ftit tal-ġimgħat ilu kelli l-opportunità li jiena niġi nżur l-istitut u allura stajt nidħol fil-workshops propju fil-ħinijiet fejn studenti kienu qegħdin jaħdmu. Fil-fatt taraf tu saqsejt l-Sur Vella jekk dak li kont qed nara hux propju dak li rajt jien li rajna issa fuq l-iskrin li kien għadu qed jinħema qisu production line hekk kienet qisha mhux veru. U fil-fatt kienu ġifieri verament tibqa' bla kliem għal dak li tara kemm ikun għadu għaddej ġifier fil-produzzjoni tiegħu ma mbagħad fil-final ukoll. Jekk xejn, bla dubju ta' xejn, dan l-istitut qed jagħti dak li għandu bżonn pajjiżna. Qed huwa platform, huwa opportunità għaż-żgħażagħ Maltin u għawċin li jiġu hawnhekk biex jimirħu fil-kreattività fejn ikunu mejjuna jħallu moħħhom jiġri ħalli jikkreaw. Għaliex għax il-futur ta' pajjiżna huwa marbut ma' kemm se nkunu kreattivi, ma' kemm se nkunu innovattivi. U ngħid id-dritt, illum jien meta nara dan kollu u min jaf x'għad irridu naraw, nagħmel tassew kuraġġ u ngħid tassew dal-pajjiż għandu futur grazzi għal ħidma kbira li qed issir mill-għalliema u d-diriġenza tal-istitut imma wkoll għal ħidma kbira u bla waqfien li qed iwettqu wkoll l-istudenti. Naturalment da jfisser li hawnhekk għandna istitut tas-sew ħaj imma għaliex huwa istitut daqshekk motivat. Jiena xi ħaġa li wkoll timpressjonani u li norbota ħafna u fil-fema tiegħi importanti ħafna għal-futur ta' pajjiżna, għal-futur ta' soċjetà tagħna, li dan huwa istitut ukoll li jippromovi it-teamwork. Meta ġejt hawnhekk, impressjonajt ruħi fuq kemm iż-żgħażagħ tagħna qed jaħdmu flimkien ta' kif ishom jikkoordinaw l-affarijiet flimkien. Jekk tmur tħares lejn tidħol fl-istudio u fejn għandek fejn jiġbdu il-videos u l-filmati, issib teamwork sieħ. Jekk tmur fil-workshops se jkunu qegħdin jibdu is-set tal-wirjiet li issa kalla jrid se nkunu qegħdin naraw hekk. Tarhom jaħdmu flimkien. U xemm misbaħ li nkunu soċjetà maquda, xemm misbaħ milli nkunu kapaċi ta' pajjiż żgħir imma kbir ħafna fil-valuri u fit-talent u fl-abiltajiet tagħna, nkunu kapaċi naħdmu wieħed mal-ieħor waħda mal-oħra. U allura biex ma nħux fit-tul għaliex naħseb li huwa aktar importanti li navalwaw eżattament da xogħol kbir li twettaq matul din is-sena bil-ħidma ta' ħafna l-liema, bil-ħidma ta' ħafna instructors, bil-direġenza tal-istitut u tal-MCAST in ġenerali u aktar importanti naraw dan, imma rrid nawgura ħidma ħafna kbar għal-ġejjieni qatt ma rridu nkunu kontenti b'dak li akkwistajna, dak żgur. Għaliex id-dinja li qed ngħixu fiha hija dinja kompetittiva, jekk ma nkunux kapaċi nikkompetula tarmik, din hija t-tip ta' dinja li qed ngħixu aħna llum u d-dinja ta' għada meta dawn iż-żgħażagħ iridu jkunu issa huma li tassew ikunu qegħdin il-workers tagħha ħajkun hemm bżonn li jkunu kapaċi jkomplu jaħdmu u jaħdmu mingħajr ma jaqtaw qalbhom. U allura l-awguru tiegħi ħafna aktar ħidma sewja, proset ta' dak kollu li rnexxielkom tagħmlu matul dawn is-sin li għaddew u tajjeb li ngħidu li rajna anke fin-numru fiż-żieda qawwija fi-kwistjoni ta' 12 sena minn 167 student f'dan l-istitut għal 840. Ġifieri dak biss ukoll jurina kemm dan l-istitut irnexxielu jimmotiva
jimmotiva żgħażagħ u talent leħ u allura fuq il-bażi ta' dak li rajna ta' dak li huwa diġà tried and tested fis-snin li għaddew jinnawgura allura bl-istess mod il-ħeġġa, id-determinazzjoni lil daw kollha li qegħdin jiddiriġu l-istitut imma wkoll liż-żgħażagħ tagħna ngħidulhom taqtawx qalbkom tassew anzi jintkom żgħażagħ li qed timlew lilna b'kuraġġ kbir u fidi kbira li jekk Alla jrid dan il-pajjiż tassew għandu futur mill-isbaħ bil-talenti kbar li għandkom. Awguri mill-qalb, proset tassew. Grazzi ħafna l-eċċellenza tagħha, Sinjura Mary Louise Colejro Preca, li għal darba oħra nirringrazzjawha tal-li qiegħda fostna l-lejla. Il-kreattività f'dan l-istitut hija wkoll manifestata anka permezz tal-ħwejjeġ u ornamenti. Fil-fatt, dak illi se naraw minn hawn u ftit tal-ħin ieħor hija fashion show ta' xogħol li huwa maħluq minn diversi studenti ta' korsijiet varji taħt it-tmexxija ta' Stefani Farrugia u Andan Cilleri illi permezz ta' 28 mudell se jkunu qed jesponu l-ħwejjeġ u ornamenti illi kreaw matul dina is-sena skolastika u ħanarawhom flimkien allura f'dina il-fashion show illi tiġbor il-ħidma ta' dawn l-istudenti kollha, diversi studenti f'korsijiet varji fl-Istitut tal-Arti u d-Disin.
Proset lill-istudenti hemmhekk tax-xogħol kif sajtu tammiraw u tapprezzaw ta' ħwejjeġ u ornamenti. Proset ukoll allura lill-Anna Anċilleri Antonwanet Mamo kif ukoll Kejn Khalil li kienu l-alliem għal dawn l-istudenti matul din is-sena ta' ħidma. Proset tassew lilhom għal ħidma metikoluża biex jagħmlu dak ix-xogħol. Proset tassew. Grazzi ħafna għal darb'oħra. Kif qed taraw għandna għażla ta' xogħlijiet mill-aktar interessanti bħalma minn hawn ftit ieħor ser tkunu tistgħu tammiraw, però din id-darba fuq aspett differenti. Fil-fatt għamilt aċċenn aktar kmieni għal dak li jsejjaħ projection mapping. Jiġifieri it-torri ta' warajja u l-ġnub illi jingħataw il-ħajja permezz tal-grafika. U fil-fatt dan huwa li se nkunu qegħdin naraw. It-tema illi hija magħżula din is-sena hija From Paper to Screen. U f'din il-projection mapping li se naraw din it-tema tiżviluppa b'mod ħaj, b'mod grafiku. Ħanaraw kif minn arti fuq biċċa karta din tiżviluppa għal arti diġitali. U għall-ewwel darba li xtajjeb ngħidu li issa matul dawn l-4 snin bi pjaċir ngħid illi sirna esperti sew għaliex ħafna kumpaniji madwar Malta qegħdin jitolbu s-servizzi tal-istudenti tagħna biex jagħmlu dan il-projection mapping. Kif saħansitra stajtu tammiraw jekk kontu il-Belt Valletta il-projection li saret fuq il-palazz għal żmien il-miliet. U fil-fatt li ħanaraw din is-sena hija xi ħaġa differenti wkoll għaliex apparti projection mapping se naraw ukoll element ta' interattività. U dan se nkunu qegħdin narawh permezz ta' performer illi huwa Sergio, tajb ngħidu li huwa ex-student ukoll. Ix-xogħol kollu illi se taraw fuq dan it-torri fuq il-ħajt ta' warrajja li se jingħata l-ħajja huwa kollu kemmu xogħol tal-BA Graphics and Interactive Media taħt it-tmexxija ta' Paul Camilleri u diversi għallima oħra illi taw il-kontribut tagħhom. Il-sound, il-ħsejjes u l-mużika kollha hija kompożizzjoni oriġinali ta' Sean Vella. U allura se nħalli fidejn ix-xogħol grafiku u l-projection illi se jagħtu l-ħajja għal dan il-ħin li ġej lil-torri, il-famuż torri tal-Istitut tal-Arti u d-Disin u l-ġnub biex tammiraw ix-xogħol partikolari, laborus ħafna u metikolus illi jitlob paċenzja kbira biex ikun jista' jsir. Inħallu fidejn il-tekniċi tagħna biex ikunu jistgħu jwaslulna din biċċa xogħol. Proset.
Proset ta' sewa l-darbohra l-studenti kollha li ħadmu fuq dik il-projection għall-ewwel darba wkoll kienet interattiva, grazzi u naħseb ħaqqu applaws ieħor lil Sergio li kien il-performer għal din il-biċċa xogħol mill-aktar interessanti. Proset ta' sew, Sergio, proset lill-istudenti kollha tal-BA Graphics and Interactive Media illi wasluna dik il-projection mapping. Tajjeb, u issa uffiċjalment allura nistgħu nagħtu bidu allura għal dina l-End of Year Exhibition il-parti fejn intom nistednukom id-duru mal-istitut, tajjeb illi ngħidilkom illi tistgħu duru ma' żoni kollha u tgawdu x-xogħol sabiħ u vast tal-istudenti, apparti minn hekk għallu li fl-okkażjoni tal-World Cup ukoll tistgħu tagħmlu użu mill-booklet illi għandkom. Tiġbru diversi stickers illi se jkunu qed jitqasmu b'kollox 6 u tingħataw rikordju tal-okkażjoni, ġifieri tistgħu tagħmlu dan permezz tal-booklet u anke tkunu tafu eżattament fejn qegħdin. Apparti minn hekk, xi ħaġa oħra interessanti li dawk kollha li jixtiequ jippruvaw u jesperimentaw hija dina l-logħba żviluppata, l-logħba interattiva li hija żviluppata mill-istudenti stess, illi dak li jkun jixtieq jippruva jista' jiġi hawnhekk fuq il-palku matul l-exhibition waqt li tkunu għaddejjin idduru uħud minnkom jistgħu jippruvaw dina l-logħba interattiva maħluqa mill-istudenti stess. Dak kien kollox min-naħa tiegħi, min-naħa tagħna fuq din is-sezzjoni tal-istitut biex issa allura inħeġġiġkom idduru dawra mal-diversi żoni workshops li għandna fl-istitut u tgawdu x-xogħol sabiħ illi wettqu l-istudenti tagħna matul din is-sena. Grazzi ħafna sinjuri li kontu magħna għal darb'oħra, nirringrazzjakom, nawgurawkom il-komplament tas-serata tajba u tgawdu dak illi l-istudenti għandhom x'joffru din is-sena. Nirringrazzjakom.